Però il maltempo, oggi visto il maltempo in Araubarra, ma è un po' il maltempo che porta discussioni, e il maltempo che porta discussioni, l'inholo recentemente, particolarmente, Matthew O'Hrein, holo dan il film, li kienet jintwera fl-Irlanda, blan li kollu distribuzzjoni u koll internazjonali, il-titlu tiegħu huwa Once Gay. U din mhux l-ewwel darba li Matthew ressaq diskussjoni bħal din fejn tenna u qal li persuni jistgħu jkunu gay u ma jibqgħux gay wara li jgħaddu minn ħsibijiet partikolari u jibdlu femtom nagħmlu hekk. U dolodu tajrin kif ukoll Matthew naqdu magħna biex ovvjament nifhmu ftit iż-żewġ opinjonijiet differenti u s-sitwazzjoni hi kif inhi. Fl-Irlanda nqam kaos sħiħ, f'Malta mhux binqas, però f'Malta mhux l-ewwel darba li lajt dan il-kaos meti għal dan l-argumenti tiegħek jew dan il-maltemp biex neqpgħu mat-terminu. Mela, x'intqal fil-film, x'inhu il-ġest tal-film innifsu, x'kienet l-intenzjoni tiegħu? So, bonġur telespettaturi. Bonġur lilkom, tlaqtilkom mill-ewwel. Le, pratikament jiena niċċelebra l-fidi tiegħi fil-film għalfatt li jiena ma kontx nafu lilla personalment, sakemm hu żvela l-imħabba tiegħu għalija permezz ta' Ġesu Kristu, jiena tajt ħajti l-Ġesu, ġejt mammet fl-ilma, bdejt il-kelma tagħha u meta jiena realizzajt li kelli għażliet fuq is-sesswalità tiegħi u fimt li m'għandix għalfejn inkun vittma tal-orjentazzjoni sesswali tiegħi peress li I struggled with same-sex attractions, jiena ddeċidejt li nħalli l-omosessualità warajja u ngħix ħajja ta' astinenza u anke nesplora l-fluidità tas-sesswalità tiegħi fis-sens li għandi dritt nemmen li mhix ħaġa fissa u ġifieri jiena fil-film dak li nagħmel, ġifieri jiena forsi ma żidtx li nkun popolari f'dak ir-rigward u nemmen affarijiet li huma mainstream li isma' inti kont imwieletek u ma tistax tinbidel. Ġifieri naħseb qegħdin f'pajjiż demokratiku fejn inti tista' tiċċellenġja ideoloġiji li huma kurrenti u xek. Il-fatt inkont nistaqsik xi twassal b'dan il-messaġġ li fil-films innifsu? Il-ċajdi, skużi? X'ritt twassal, x'kien il-messaġġ tal-film? Le, bla dubju li peress li jiena nisrani u qegħdin anke f'kultura fejn anke qed jippruvaw juru li Alla jbierek tista' tkun nisrani u tgħix ħajja ta' omosessualità fl-istess ħin. Xi ħaġa li bl-awtorità tal-kelma tagħha ma tistax tagħmilha. Nifhem illi ċertu knejjes tradizzjonali aktar kemm jgħaddi żmien qed isiru progressivi. Jiena dik hemm ġejtu kkuntattjat minn persuna li huwa Taljan li jgħix il-Ġermanja l-bieraħ stess, li għandu 42 sena, qal li Matthew, qal li jiena Kattoliku, qal li qed nipprova nfittex qassis illi joqgħod mal-kelma tagħha, qal li ma kulħadd progressiv qed ikun, qal li jiena ma rridx ngħix hekk, għandi l-ħolma tiegħi illi jkolli familja li jkolli tfal u ma rridx inkun f'lifestyle tal-omosessualità and I'm struggling. U qed nfittex lajnuna u rajt il-film tiegħek. Ġifieri Alla huwa xhud u għandi qalb għalih għax mhux kulħadd irid ikun omosessuali. Però dan ifisser li omosessuali ma jistax jipprattika r-reliġjon? Le, bla dubju, anzi jiena bl-ebda mod ma mponejt fuq ħadd, jiena kull ma tnagħmel naturalment niċċelebra l-għażliet tiegħi u għandi dritt nipproklamhom. Il-Kostituzzjoni ta' Malta li tipproteġini u tgħidli isma' inti għandek dritt tixxandar il-fidi tiegħek mingħajr ma ħadd ma jwafqek u jinterrompik. Naħseb jiena il-kontra hija l-problema li l-liġi li ġiet attwata f'dan il-pajjiż li tajjarni mqarraq qed niġi stigmatizzat li għandi xi internalized homofobia sewwa u jiddispjaċini ngħid li dawk li xi darba kienu vittmi f'dan il-pajjiż saru l-aggressuri tagħna. Għax jiena tal-li qed noqgħod mal-fidi tiegħi u qed nippratikaha qed niġi majjar kontinwament fl-apert. Tajrin, x'inhi l-opinjoni tiegħek dwar dan? Fis-sens li naħseb li Matthew li jgħid l-ħsibijiet tiegħu kulħadd għandu dritt naħseb jiena kif nifhimha jien jgħid li jrid. Però ovvjament kulħadd għandu mbagħad dritt li jikkontesta dawk il-ħsibijiet. Li jiena f'dar rigward li xu tiegħi hija waħda teoloġika, nitkellem mill-perspettiva teoloġika hawnhekk. Nek aħna nemnu bħal-ansara, ovvjament dawk li ħadnu l-fidi nisranija, ovvjament, li Alla huwa l-inna tagħna d-don li aħna nistgħu nirrelataw miegħu u l-niedem huwa fundamentalment tajjeb
Alla l-inna tagħna identità li bjaħna permezz tagħha nistgħu nikbru iktar fl-imħabba tagħna lih fl-esperjenza ta' Ġesu Kristu biex nikkota dak li qal Matthew. Issa kulħadd għandu realtà tiegħu. Waħda minn realtajiet fid-diversità ta' natura umana hija realtà dik illum sejħulha realtà LGBTI. Jiġifieri, bħala konklużjoni, li bniedem huwa gay, wieħed jista' llum jgħid anke fuq bażi struttura teoloġika li huwa dominanti li hija il-mod ta' kif dik ir-realtà għal dak il-bniedem hija l-mod ta' kif huwa jikber iktar mod integru, mod iktar sħiħ mal-oħrajn u anke fir-relazzjoni tiegħu mal-la. Jiġifieri konklużjoni hija li l-bniedem jitwieled gay li llum ovvjament ix-xjenza turina li bniedem jitwieled bl-orjentazzjoni sesswali tiegħu. Iva ċertu elementa fluidità bla dubju, però wieħed jitwieled bl-orjentazzjoni tiegħu. Dik xi ħaġa li approvata mix-xjenzi soċjali. Issa, it-teoloġija, hemm biżejjed riċerka naħseb li turi di. Ovvjament qatt l-American Psychological Association qalet li ma nstabet l-ebda gay gene fi 2014 u għadhom sal-lum il-ġurnata ma tistax isibuha ġifieri. Mhux tajjeb li ngħidu li mhux kulħadd jaħsibha b'dak il-mod. Però jien nitkellmu ċari, Matthew, il-kummenti tiegħek ġew mwidba minn iktar minn awtorità lokali waħda dan is-sens, jiġri kien hemm l-għaqda tal-psikjatri li wkoll widbu dak li kont qed tgħid inti, kien hemm kummenti oħrajn ta' nies awtorevoli fiċ-ċirku seħulu mediċinali jew kellha tal-kura tas-saħħa. Jiġri dak li qed tgħid inti fil-waqt li qed tikkontestah hemm barax ta' kontestazzjonijiet oħra, jiġri li mhumiex jaqblu miegħek. U nasib laqsu għall-oktana li aħna noqdu nanalizzaw minn dak il-livell. La jien laqas inti maħna psikologi fejn dak inħallu ovvjament l-esperti li għalhekk xaqt li diskussjoni tkun iktar fuq livell. Biex inkunu ċari. Din id-diskussjoni li jekk qed nifhem sew jien hija bbażata fuq ħafna minna fuq twemmin reliġjuż. Ta' jiena x'nemmen u ma nemmenx, irrispettivament l-orjentazzjoni sesswali għalkemm ovvjament dak huwa il-punt ta' kontestazzjoni. Mhux kull reliġjon għandha l-interpretazzjonijiet tagħha, ġifieri jiena nista' ngħid li reliġjon Buddista għandha tliet punti li jien ma naqbilx magħhom, ma nippratikahiex. Ir-reliġjon Nisranija hemm punti li ma naqbilx magħhom. Allura inħallet. Però preċiżament dak li tgħid li fil-kuntest Nisrani hija importanti ħafna li wieħed jaċċetta u jħaddan l-identità sesswali tiegħu. Aħna ovvjament nitkellmu fuq kuntest ta' meta tkellmu fuq reliġjon. Għax kulturalment il-Maltin u Mansara, ovvjament kif ikollna ġo pajjiżi ieħor id-diskors kien ikun differenti. Il-Knisja fil-waqt li għandha fil-waqt li taċċetta ħafna l-omosessualità, jew bdiet taċċetta l-omosessualità xorta waħda iċċaħħat f'numru ta' seħulhom hekk drittijiet li l-istat jagħti. Però irridu nkunu ċari u niddistingwa hawnhekk id-diskors. Jekk aħna qegħdin nitkellmu fuq li taċċetta l-identità tiegħek LGBTI. Mbagħad ovvjament kif tesprimija. Hemmhekk iva għandek punt li huwa validu. Però naħseb li tgħid Matthew dejjem qed nifhmek sewwa hija iktar fuq livell iktar bikrija jekk inti għandekx tħaddan taċċetta dik l-identità jew inkella għandek tbiddilha. Jien li hemmhekk teoloġikament għandi problema fuq il-fatt li inti għandek tbiddilha. X'inti bażikament meta inti qed tgħid ħanbiddel l-orjentazzjoni sesswali tiegħi, tgħid timplika huwa li Alla ħażbal u Alla qatt ma ħażbal. Jekk lili, skużani, jekk lili Alla tani don tani l-identità tiegħi. Jiena jekk qed nipprova nbiddilha lil Alla tgħidu sma' ħażbal fil-kreazzjoni tiegħek inti gerfixt u jiena li hija preżuntuża fl-opinjoni tiegħi teoloġikament dejjem. Ma dak li qed tgħid jista' jitwemmen biss jekk il-pedament dak li qed tgħid huwa li wieħed jitwieled hekk li hija arguable ħafna. Imma ħalli ma nidħolx fid-dibattitu ta' hux ġenetika jew għax ħaġa psikoloġika b'xi mod. Imma jibqa' l-fatt li inħoss li din hija kriżi ta' identità għaliex. Għax għan nisrani ġesu għal jekk ma titwilidx me ġdid ma tistax tara s-satna talla. Jiġifieri li jiġri l-nisrani huwa illi l-bniedem l-antik li kien suġġett ta' dnub u li kien jidneb dak il-midneb tal-antik imut ma' Kristu u jqum għal ħajja me ġdid. U l-Bibja tgħid li mhux huwa aktar jgħix imma Ġesu Kristu jgħix ġewwa fih. Jiġifieri dik l-identità ta' nisrani li huwa vera imwieled mismewit kif jgħid Ġesu, allura inti awtomatikament tiġi issa f'battalja bejn dak li jrid il-ġisem u dak li jrid l-Spirtu tal-Alla. Inti ta' kuljum għajnejk jinfetħu għal din il-battalja spiritwali.
Ġesu qal illi inti jekk ti tkun denju li tissejħ dixxipu ta' Kristu ti tixħat lek innifsek, terfa' salibek u tiġri warajħa. Però s-soċjetà tgħidlek m'hemm xi ħażin bin-natura tal-uman tiegħek, ti tissegwiha jekk inti tħossok hekk, mela inti għandek issegwi dawk il-feelings. Però li qed naraw hija li qed niżaltaw il-feelings tagħna bħala bnedmin. Għal stat fejn inti dan tista' toqgħod fuqhom u segwihom. Biskun spiritwali lest li tgħix imdej, ġifieri. Proset, issa din hija mistoqsija bħal. Għax jiena jien dan kif jiena, u hemm xi ħaġa li qed ixxekkilni milli nkun dak li jiena. Għaliex sempliċement jiena rrid nemmen fit twemmin. Allura mhux ħanix kuntent, ġifieri. Apart il-fatt li aħna nimnu di xita kif qed tpinġiha inti li għandek dil-battalja kontinwa bil-ġisem u l-ispirtu. Mhux jiena kemm għatalla tagħna. Sekonda waħda. Li inti kważi denoting li għandek l-ispirtu li huwa tajjeb li ovvjament dika m'għandix problemi biha xi verità. U li l-ġisem huwa fundamentalment ħażin. Issa, il-ġisem huwa maħluq minn Alla. Jekk il-ġisem qed ngħidu jekk inti qasin qed nifhmek li l-ġisem huwa ħażin, li aħna għandna dil-battalja platonika li rridu kważi we have to suppress this body of ours. Mela aħna din ngħidu Alla tani xi ħaġa lili l-ġisem iktar ħaġa sabiħa li tani Alla. Li permezz tagħha nerġa' ngħid qed nirrelata miegħu u din tinkludi anke s-sesswalità tiegħi. U jiena ħanipprova noħnu għadin hemmhekk għandek kontradizzjoni. Ħana nsara aħna nemmnu li l-grazzja ir-relazzjoni tagħna m'Alla is-sopranaturali li nagħtina biex intejbu iva l-aspett fiżiku, l-aspett naturali, imma naturali fejn nifsu huwa tajjeb. Għax huwa maħluq minn Alla nkella hawnhekk għandna konfużjoni. Bir-rispett kollu, ma inti mhux qed titkellem il-perspettiva biblika għall-aħħar għax inti fil-kelma tal-Alla dak li hu naturali huwa demoniku dak li hu tan-natura tal-bniedem huwa mxebbaħ ma' demoniku. Jiġifieri, inti qed tgħid li ġismek m'għandux xuqat żiena. Jiġifieri, jekk inti ma tix taħfel il xi ħadd dik hija xi ħaġa tajba. Jekk inti ħax inkorla. Jiġifieri qed tgħidli li mhijiex xi ħaġa li għandek trażdana jekk inti ħaqbad tinkorla fuq xi ħadd u tant għandek rabel li titoqtlu. Sinjal li dak li Ġesu qed jgħid huwa vera li ġismek iva mhux qed ngħid li ġismek huwa ħażin, ġismek anzi huwa tempju tal-Ispirtu Santu kif jgħid il-kelma. Però it's the flesh, the difference between body and flesh. Il-flesh minnu nnifsu huwa ħażin. U ġesu tagħna l-aħbar tajba li qed tagħmel distinzjoni importanti. Mela it's not the body, it's the flesh. Starks u soma li tkellem San Pawl fuqha. Hemmhekk għandek differenza sħiħa. Mela, xorta mela l-premessa li tlaqna biha hija lin-natura, il-ġisem dak li huwa naturali huwa tajjeb perfett mhuwiex, dejjem jista' jgħid din xi ħaġa li qed kulħadd jaċċetta fl-aħħar mill-aħħar. Il-ġisem tagħna mhuwiex għandu l-limitazzjonijiet tiegħu jsir anke tara mill-aspett mediku, mill-aspett psikoloġiku, dejjem qed tippruvaw intibu lil nafusna. Stess ħaġa fl-ispiritwali, però the starting point huwa li l-ġisem in-naturali hija xi ħaġa tajba hija dol. Mistoqsija waħda żgħira ħafna. Dak li titkellem dwaru inti Matthew, li m'intix l-unika persuna li ġiri tkellem dwaru, forsi inti l-iktar qed aċċessibbli allura forsi l-iktar li tiddejjew, l-iktar forsi li semma leħnek dwar dan kollu. Però dak li titkellem dwaru huwa forma ta' l-hekk imsejħa conversion therapy li tkun fi stat u tħares li timbidel fi stat ieħor jew li tikkontrolla dak li stat għax dak f'pajjiżna huwa legali. So issa ovvjament dan huwa terminu li nemmen ħafna li huwa misleading ħafna għax l-immaġunat jgħidu m'għax jiġifieri conversion therapy għaliex għażiltu dik il-kelma conversion. Prattikament naħseb huwa inkwetanti ħafna li wasalna fi stat dan il-pajjiż li jekk jiena nitkellem fuq l-idea tiegħi li nemmen li sexual orientation mhijiex xi ħaġa fissa, bħal pereżempju mela Alla jbireka hawn Malta, jekk inti raġel u tħossok li inti mara, tista' tmur inti notar u tiddikjara li jekk innifsek inti mara, jekk inti mara tista' tmur inti notar u tgħid inti raġel. Tista' tesprimi li jekk innifsek ta' mara jekk inti raġel u vice versa, imma jekk tgħid illi inti kont tippratika l-omosessualità u m'għandekx. Ħaneduk illi inti tista' tħallas multa ta' massimu ta' 5,000 euros, tista' tmur massimu ta' 6 xhur ħabs, xiġifieri. Mela, qed nippolitiġizzaw is-sesswalità, l-istat qed jgħidlek. Qed jiddettalek kif inti għandek tħares lej is-sesswalità tiegħek li hija xi ħaġa li qatt ma saret f'dan il-pajjiż imma hija inkwetanti ħafna li jien għandi noqgħod ninkwita fuq x'ħanajt u x'mhux ħanajt. Vera f'sitt sekondi, temmen li jista' jkun hemm bilanċ bejn twemmin religjuż u tħaddin ta' ġeneri differenti? Jiena mhux bilanċ biss ngħid, anzi għandu jkun hemm integrazzjoni bejnietom dawn huwa importanti huwa kważi mhux kważi huwa d-dmir tan-nisrani li jintegrhom flimkien.
għalhekk jien tlaqt bi-premessa li huwa don sija l-identità eterosessuali u omosessuali, allura importanti jiva li daw jiġu maqudin fl-imkien. Tajr, nomet ju, grazzi li naqgħadtu magħna.